li għamil id-dita. U xi darba għandu jibda, għax imdajt minn għada. Jew minn għada, jew nkella ngħidu għax jiena m'għandix ħin, għax jiena l-ewwel il-familja, jew inkella pereżempju għax għandi problema ta' flus. U llum nixtiequ nindirizzaw daw it-tliet pilastri. Ħanaraw kemm jagħmel sens illi xorta nieħdu ħsieb saħħitna illum qabel għada. Mela jekk nibdew mill-ewwel waħda, ejja ngħidu għax jiena l-ewwel qabel kollox il-familja. Mille, ġifri naqblu ħafna dik l-om li qed tismana speċjalment li l-ewwel u lieda u sewwa tagħmel. Imma min isifer jgħidlek illi isma' meta jiena nkun fuq l-ajruplan u l-isteward qed jurini naqra x'għandi nagħmel jekk alla ħarsaq jaqala xi ħaġa. Jekk inti ħatinżel il-maskla tal-ossiġnu, jgħidulek huma isma' qabel ma inti tajn l-tfal ara li inti tilbes il-maskla tal-ossiġnu. Għaliex? Għax jekk inti m'intix sewwa inti ma tistax tejn lilhom. Jekk inti jħossok ħażin jew jekk inti tmut, kif tista' tejn lilhom. Fil-kunċett tagħna illi ħannaħħu x-xaħam u ntejbu ħafna saħħitna hija l-istess eżatt. Kif jiena jista' jkolli biżejjed saħħa, enerġija u pożittività biex jiena ngħin it-tfal tiegħi jekk jiena qajjiena, batuta, mdejqa, mitluqa, muġuqa, eċetera, eċetera. Studji sabu bl-iktar mod ċar, da mhux qed ngħidu jiena milhom jgħidu ħeluf ta' snin, illi meta inti tiċċaqlaq b'mod regolari u anka toqgħod attent ħafna x'tiekol, issa toqgħod attent x'tiekol, ma jfissirx illi ġa stażel li kellu mhux ieħor Alfred. Għax il-kwantitajiet li għandek bżonn inti, m'għandix bżonn dik is-sinjora li qed tarana fuq it-television u forsi anka oħta, għax l-ammonti ivarjaw minn persuna l-oħra. Ivarja skont l-età li għandek, jekk intix mara jew raġel, x'tip ta' xogħol tagħmel, kemm tiċċaqlaq jew ma tiċċaqlaqx, kollox jammonta. Karozza tal-Formula 1 m'għandux petrol daqs karozza illi tiġri fit-triq forsi u timxi bil-mod. It-tnej għandhom bżonn petrol differenti, anke kif il-petrol huwa l-istess. Mela number one, ħanaqaf hemmhekk hija illi jekk aħna nħobbu l-familja, bil-fors inti trid l-ewwel tieħu ħsieb tiegħek innifsek. Inkella lilhom ma tistax tkun hemm għalihom, jew jekk qiegħda hemm għalihom, isek qed tagħmel kollox xogħol ta' kafkafax, qed tagħmel kollox bit-telqa, kollox b'nofs qalb. Minnaħa l-oħra kien kunu pożittivi u enerġetiċi, apparti li aħna qed inħossuna sew minn ġewwa, ara kemm anke lilhom nistgħu ngħinuhom inħossuhom sew. U jgħiduha kif inhi. Ħadd mill-ommijiet ma jrid illi tfal tiegħu jiġu jarawhom l-isptar. Imma jekk alla ħares qatt eħe, naslu aħna illi qegħdin l-isptar, illi forsi qegħdin f'xi qiegħ ta' sodda, ara anke tfal stess kif sfrattajnihom. U l-ebda ma tħossa komda li tajt isma' dil ħaġa jinġibta fuq saqajja. Tort tiegħi, għax traskurajt lili nnifsi. Dik number one. It-tieni skuża primarja hija illi jgħidu li m'għandix ħin. Fil-verità, l-interessanti huwa dan. Illi jekk aħna ħaninvażizzaw u ħaninvestu nofsija training, tajjeb, u din nofsija nirrekomandaw dejjem li tkun nofsija sura ta' nies, nofsija intensiva, Alfred. Sabu illi aħna vera forsi investejna nofsija oħra biex wasalna, nofsija oħra biex soqna lura, tajjeb mela jgħidu kollox ġitna sija u nofs. Pero studji sabu illi mbagħad il-bqija tal-ġurnata tant ħad tkun produttiva illi mhux dak is-sija u nofs iġġib lura imma ġib magħhom iktar ukoll. F'liema sens, mela, għax inti mbagħad dak li ħatamlu biktar enerġija, ħatamlu biktar focus, ħatamlu iktar bil-qalb, awtomatikament inti ħatamlu x-xogħol aħjar u ħatamlu ukoll biktar tranquillità jekk nistgħu ngħidu hekk għax ġismek ikun qed jagħtik. L-aħħar waħda hija interessanti ħafna, min jgħidlek ma jiena m'għandix flus biex pereżempju nagħmel xi programm jew nixtri slipper jew nagħmel hekk, interessanti immens. Jekk għandna problema diġà ta' flus, ara kemm tista' tkun qar jekk aħna nkunu morda, jekk aħna nkunu ma nifilħux, jekk aħna anke forsi barra minn fuqna nkunu f'xi qiegħ ta' sodda. Għaliex qed ngħid hekk. Għax bħalissa forsi jekk il-bambinejt qatt għandna l-għażla, ngħidu mela ħanagħmel hekk minflok hekk, jew ħanixtri dik minflok dik. Meta tidħol kwistjoni ta' saħħa Alfred ma jibqax blażliet. Tmurat it-tabib tiegħek u jgħidlek isma' inti ħajkollu bżonn dawn il-mediċini, din u din, u l-kont huwa dan. Hemmhekk tlifna l-għażla. Allura jekk illum qed ngħidu li m'għandniex spazju għall-exercise għax għandna issue ta' flus, għandna challenge ta' finanzi. Aħseb wara kieku nħallu lilna nfusna nimirdu u mmorru lura. Kemm aktar ħajkollna dik il-problema. Allura li l-għażliet għadhom fidejna lil balluna għadu f'saqajna Alfred, nagħmlu l-aħjar għażla għall-ħin tagħna, għall-familja u anke għar-riżorsi tagħna fosthom il-flus billi aħna nagħmlu eżerċizzju regolari. Nagħmluh jekk jista' jkun intensiv. Tajjeb, issa ommi ta' ma jistax jagħmel eżerċizzju intensiv, imma min għandu dik l-għażla min m'għandux problemi mediċi iva. Jagħmel exercises li huma intensivi Alfred. U kif dejjem nappellaw, idealissimu illi jkun hemm coach
ġieli anka 2 waqt li inti qed tagħmel l-exercises tiegħek. Għax idealment dan isir f'ambjent ta' grupp għax fejn hemm laqda hemm is-saħħa. Dik importanti mess. Grazzi ħafna. Grazzi lilkom. Tajjeb illi nirringrazzjaw il-Matteos minn jagħmlu xi domanda partikolari, jiena nappellarkom biex qatt ma tagħmlu dieta u eżerċizzju bla doċċ. Mhux tqum filgħodu taqbad u tgħid di ma noħodix, tafu tkun tagħmlu iktar ħsara. Ħudu parir fuq 218 staqsu għal Matteos. Jidher illi kellna traċedja oħra fil-ground, 100 plejer fil-Kroazja ta' 25 sena. Dana kienet fil-logħba fil-fatt deru hawnhu. Għandu 25 sena, dan huwa Bruno Boban. Dan hekk kif fil-logħba bejn Marsonia u Slavonia tilef ħajtu l-attakkant ta' 25 sena Bruno Boban. Deru filmati, ma nafx hekk waslinniex lilna wkoll. Boban jidher iżomm rasu wara daqqa ta' ballun f'sidru qabel iċedi u jintelaq mal-art. Ir-referi immedjatament sejjaħ għall-assistenza medika bit-tobba jagħmlu fuqu messaġġi tal-qalb qabel il-wasla tal-ambulanza. Jingħad li l-attentati li jsalvawlu ħajtu damu 45 minuta iżda kien kollu għal xejn. Dan il-plejer bravissimo Bruno Boban ta' 25 sena tilef ħajtu. Traċedja oħra waqt l-isport, jidher li bxutt tal-ballun f'sidru mid-dera kellu komplikazzjonijiet f'rasu. Ma nafx wassinniex il-filmat, però rajna almenu il-ritratti tiegħu fil-ġenet li ġejjin nippruvaw ukoll naraw il-filmat li qed idur naturalment mad-dinja kollha il-mument fejn naħseb hekk titlu ma m'għandniex ħin Bruno Boban naraw il-mument fejn tilef ħajtu. Hija ħasra li d-dinja sportiva tilfet plejer ieħor ta' 25 sena, Bruno Boban li jilab fil-Kroazja. Mela, grazzi ħafna l-issab għaw maħna. Find us on Facebook. Husem fil-kompetizzjoni Emmy aqta logo wieħed tal-prodotti Emmy u ibatu mad-dettalji tiegħek lill-uffiċċju Kalamita. Kompetizzjoni Emmy 1-1-3 tril qalb ta' ġesura ħal-ġdid. Uħu ċans li tirbaħ żewġ vouchers ta' 75 euro l-wieħed u hamper kbir bil-prodotti Emmy. Mela gawdi tjubija, Husem u irbaħ. Għal-għażla vasta ta' mara klassika u kontemporanja, Spaces ta' ġbiex. Il-Persil huwa fost l-aktar popolari fejn jidħol il-ħasil u tlaħliq tal-ħwejjeġ. Illum se nitkellmu dwar il-ħasil tal-ħwejjeġ, il-Persil bio, il-Persil non-bio u il-Persil għal-ħwejjeġ tal-kulur. Ħanibdew mill-bio. Il-Persil bio huwa washing powder, jeżisti f'powder u jeżisti wkoll f'liquid detergent. It-trab tal-ħasil ineħħi dbajja b'mod effettiv u malajr. Dan it-trab tal-ħasil fih teknoloġija li tneħħi dbajja persistenti. Jaħdem ukoll meta tuża l-programmi ta' malajr u bla misħun. Il-ħwejjeġ jibqgħu fuħu għal aktar ħin. It-teknoloġija Wash Booster tneħħi dbajja tal-ġelat, tat-tajn, tal-ħaxix, taċ-ċikkolata mod speċjali jekk it-tfal iħammġu ħafna il-ħwejjeġ. Jaħdem tajjeb ukoll fuq dbajja żejtnija. Infakkarkom li nsibuh ukoll f'liquid detergent għal ħwejjeġ ukoll ikkoloriti bil-Persil Color Liquid Detergent li nitkellmu iżjed tard u li wkoll insibuh fil-verżjoni ta' liquid. Il-bio insibuh trap u l-bio insibuh ukoll liquid. Il-non-bio insibuh ukoll trap tal-ħasil u nsibuh ukoll liquid. Fil-fatt għaliex non-bio tajjeb ħafna għad-dbajja persistenti, ġentili fuq il-ġilda,
Persil liquid non-bio u tajjeb għal ħasil tal-ħwejjeġ kollha u ġentili fuq ġilda sensittiva. Jista' jintuża l-ħasil tal-ħwejjeġ tat-trabi wkoll tantu sensittiv li tista' il-Persil il-blu non-bio tużaħ anki għal ħwejjeġ tat-tfal biex norikom kemmu prodott sensittiv u prodott ġentili li tista' il-blu in non-bio tużaħ anki għal ħwejjeġ tat-trabi. Hemm mbagħad il-Persil tal-kuluri, il-washing powder trab tal-ħasil ineħħi tbajja b'mod effettiv u malajr u perfett tal-ħwejjeġ kuluriti kollha. Ineħħi tbajja l-aktar persistenti. Il-teknoloġija Wash Booster tneħħi tbajja żejtnija. Jeħdem ukoll meta tuża l-programmi ta' malajr u bla misħun fuq ħwejjeġ kuluriti. Mela nerġgħu narawhom it-tlieta għandna il-bio l-aħdar illi huwa trab tal-ħasil u likwid ukoll, għandna il-non-bio li tista' tużaw ukoll għal ħwejjeġ ta' tfal iż-żgħar ta' trabi, għandek il-trab tal-ħasil u għandek il-likwid ukoll u il-Persil għal ħwejjeġ ikkuluriti. Għażel Persil mis-supermarket sewlenin. Għal-festi tal-Ajt Żur Cafe Cordina jużaw l-aqwa ingredienti. Minant Cafe Cordina għal dan il-ajt ser issib Easter macaroons, cookies u Swiss rolls, figolli, torta pastina, assatat tal-ħelu, bajt tal-ajt u kejkijiet tal-ajt. Maltese cross figolla, Easter bunnies, figollini u ħafna aktar. Il-figolli ta' Cafe Cordina huma mimlija blew spur u huma preżentabbli ħafna biex wieħed itihom bħala rigal. Cafe Cordina tal-Belt Valletta għas-servizz tiegħek mill-1837. Dan il-ajt meta tidħol il-Belt Valletta, żur Cafe Cordina jew ċempel għall-ordnijiet tiegħek 2065 0400. Għaliex sodda motorizzata? Biex taqra, biex tara t-televiżjoni, biex tirrilassa, għal raġunijiet ta' saħħa. Is-sodda tiġi kompluta b'għażla ta' saqqiet bejn Latex Duo, Latex Water Gel jew Latex Memory. ċempel issa fuq 21347122 għal Malta, 2156174 għal Għawdex. OSS, Iżwar Street, il-Marsa. L-aħjar prodotti, bl-aħjar prezzijiet. Ixtri mobile D1 Senior LSS tiegħek minn Red Touch Phone. Dan il-mobile għandu buttuni kbar għal kumdità. Għandu buttuna dedikata għal radio. U għandu buttun oħra, id-dedikata torch fost ħafna features oħra. Akkwista dan il-mobile issa minn ħanut ta' Red Touch Phone il-ħamrun jew ċemplu fuq 21240-370 għal aktar dettalji. Keep in touch with Red Touch Phone. Termini u kundizzjonijiet japplikaw.